il-Main fi Pjazza San George fil-Belt. Minn meta nbena fl-1603 sal-bidu tas-sebgħinijiet serva bħala qassa għall-Palazz Maġisterjali faċċata tiegħu. Wara serva bħala l-uffiċju tal-Avukat Ġenerali. Fix-xhur li għaddew Heritage Malta bdiet proċess ta' Ir-Restawr. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-post ġie spjegat kif meta jitlestew ix-xogħlijiet fis-sular ta' isfel se jinfetaħ ċentru ta' interpretazzjoni dwar il-Belt. U fis-sular ta' fuq il-pubbliku se jkun jista' jara diversi karikaturi li saru minn soldati Ingliżi. Mal-ħitan ta' dan is-sular li kien iservi bħala l-mess għas-soldati stazzjonati f'Malta hemm 300 pinġija li jinkludu karikaturi, satira u emblemi militari. Il-konservatur anzjan ta' Heritage Malta Twani Spanjol spjega li t-pinġijiet huma distintivi u jeħtieġu trattament iffukat. Bl-isfida tkun kif it-pinġijiet se jerġgħu jiġu fl-istat oriġinali tagħhom wara snin ta' alterazzjonijiet. Il-Ministru Ir-Restawr l-Ir-Restawr tal-Main ser iwassal għal sit ieħor fejn il-patrimonju Malti ikun apprezzat wara snin twal li matulhom il-binja ma kinitx aċċessibbli. Se jkollok it-teknoloġija ta' holograph fejn dawn il-kważi 200 pittura sa jiġu mostrati permezz ta' holograph, fi esperjenza unika, kommentarju uniku ta' dak il-perjodu partikolari. Id-direttur eżekuttiv ta' Heritage Malta Mario Kutajjar qal li Ir-Restawr tal-Main jifforma parti minn viżjoni holistika li Heritage Malta għandha għall-Belt Valletta. Għal-bija tal-mużewijiet li hemm illum se jagħtu esperjenza mhux biss lil Maltin, imma anke wkoll lil dawk il-barranin li jżuru dawn il-gżejjer. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.